Minn ġewwa stadju Artemio Franchi ta' Firenze, Fiorentina 1, Juventus 1. It-tielet draw mill-ewwel 5 logħbiet tal-kampjonat, ġiex punti wara mitlufa, 6 b'kollox, s'issa ekwivalenti għal ġiex telfiet, u l-immel punti l-iktar li jindiżappuntat huwa bil-prestazzjoni. Jiena ħsibt li ġejja xi logħba kbira meta wara 9 minuti Arek Milik irnexxielu jiftaħ l-iskor, jiġifieri dal-plejer ma li taf fdalu nofs ċans fil-kaxxa prattikament ħajamilulek. Kien it-tieni gowl tiegħu f'inqas minn ġiex logħbiet mal-Juventus. Biss bħas-soltu sfortunatament rajna mbagħad Juventus jintefgħu lura ma' attakki ftit li xejn, saħansitra l-goler ta' Fiorentina rajt il-flok tiegħu fit-tieni taqsima fl-84 minuta. Jiġifieri jekk hux spostament ta' tim ħażin mill-coach. Ma nafx għax issa plejers ġabulu li ried. Tgħidli għad għandu plejers barra. Iva, ma bil-kwalità ta' plejers li hemm nistenna xi ħaġa aħjar mill-Juventus. Irrid ngħid kollox illi logħba mal-Fiorentina away ġo ground li kien mimli saruhom u support kien wieħed trement tal 90 minuta. Tgħidu li kienet logħba forsi mhux daqstant faċli, biss jekk tim irid jiċċellenġja iva biex jirbaħ il-kampjonat, dawn it-tip ta' logħb irid jirbaħ. Meqbejja dawn il-punti kollha li qed jintilfu issa se impattu qares għalihom fit-tmiem l-istaġun. 100%. Jiġifieri. Ħalli żgur ħadd ma jgħid xejn li jiena ma kkummentajx fuq ir-referi, jiena fl-opinjoni tiegħi fl-ewwel taqsima il-Fiorentina kellhom penalty meta Quadrado għamel dak l-obstacle jew foul bil-minkep jgħidulu li trade. Jiena naħseb li kien penalty, imma la referi ma safru u laqas il-VAR. Il-penalty ta' li ħoloq Paredes kien penalty sakrosant, imma nixtieq xi ħadd jivverifika għax jiena fuq di għandi naqra dubji. Kemm ir-referi u di rajt il-Quadrado jipprotesta b'mod aħrax u bdejn ngħid għalfejn jiena bejni u bejn nifsi. Kemm hu seta' fil-verità waqaf il-logħba kif waqaf ar-referi. Bl-ebda mod meq niġġustifika li ma kienx penalty. Jiġifieri qed ngħid ċaru tont naħseb ir-referi kellu kontroll meqbija assolut fuq il-logħba ma rbitlux. Jiġifieri dak kien il-punt tiegħi. Niġi fuq induna fuq il-plejers individwali u anke inħares anke lejn settur iktar mill-plejers individwali. Jien għalija il-plejer tal-logħba kien Mattia Perin. Jiġifieri jiena qed kemm il-darba forsi qabel ma kellix daw il-videos fejn nista' nesprimi l-opinjoni tiegħi. Però jiena dejjem qed li dal-goler huwa mhux numru 12, imma numru wieħed daqs Szczesny. Il-penalty li ġab illum veru l-ballun marmalla stimma għax ħabat ma jdejh fl-aħħar ġab xut inkredibbli ta' Abram tal-Marokkin tal-Fiorentina. Jiġifieri li minn hekk żamm lill-Juventus fil-logħba għax meqbija ma nafx il-min nista' ngħid li kellu prestazzjoni tajba. Hemm minni ma nafx. Jiġifieri id-difiża fil-każ tal-gowl tal-Fiorentina għadni impressjonat kif tim bħal Juventus għala gowek, għax ġeneralment dawk it-tip ta' goals jinqalgħu
meta nkunu qed jilagħbu tfal bejniethom f'xi ground tal-mużew jew f'xi ground tal-kappillan, imma di li meta li Juventus imorru ġo Firenze qishom jitwew minnhom mill-Fiorentina. Tfal dak tip ta' gowl ġab li biżgħin minnhom ta' meta konna tlifna xi 4-2, xi 9 snin, 10 snin ilu issa l-memorja ma tinix eżattament x'kienet is-sena. Bija ma tantx nista' ngħid li kien hemm plejer li spikka, li laqatni il-konfidenza ta' Bremer kemm huwa ħajt fuq wara, jiġifieri u kemm Danilo veru forsi mhux is-superstar tat-tim, imma kemm huwa plejer li jaħdem nofs il-ground. Suppost sanna plejers li qegħdin jikkreaw, rajt kreazzjoni kif diġà qed, ġifieri forsi l-Di Maria qalgħu fit-tmiem l-ewwel taqsima bħala prekawzjoni peress kien ġej minn injury, ġie logħba diffiċli nhar it-tlieta mal-Paris Saint-Germain. Li nista' ngħid hu li nittama li nhar it-tlieta ma toħroġx prestazzjoni hekk. Għax jekk toħroġ prestazzjoni hekk ġo Pariġi ma' dawk l-istilet tal-PSG, nkunu qegħdin nirriskjaw xi golejada li ma naħsibx li jkun l-isbaħ mod kif tibda l-kampanja fiċ-Champions League ta' din is-sena. Issa nistennew u naraw x'se jiġri għax kif dejjem ngħidu kull logħba fiha storja. Il-Juventus illum deru kuntentissimi bidru hekk speċjalment rajthom lejn l-aħħar. Għal darb'oħra Vlahovic kontra l-ex-team tiegħu ma labx issa xi mossa ta' Allegri biex inaqqas it-tensjoni minn fuq il-plejer jew inkella minħabba nhar it-tlieta li ġej ma nafx li minnhom hija ir-raġuni li ma labx, però mhux nippretendi li l-ebda plejer jilgħab il-logħbiet kollha tas-season, però jekk kif dejjem ngħid inħarsu l-quddiem għall-logħba li jmiss. U nistidinkom biex sabiex wara din il-waqfa tkomplu tisimgħu l-kummenti ta' l-editur ta' din il-paġna, Antonella Owera, dwar il-Grand Prix tal-Formula 1 li għadha kif tintemm ftit tal-ħin ilu ġewwa l-Olanda. Saħħiet ħbieb.
Preview. Preview. Mela, grazzi hemmhekk il-Mark Xkembri li joġbu jtina il-kummenti fuq il-logħba Fiorentina Juventus tal-bieraħ għal daw kollha li naħseb kif raw il-wiċċi kienu qed jistennew xi kummenti fuq id-derbi bejn Milan u Inter dawk se nitkellmu fuqhom għada fil-programm speċjali. Illum nixtieq illi nitkellmu ftit fuq il-Grand Prix tal-Olanda tal-Formula 1 illi appuntu intemm ftit tal-ħenilu. Biss qabel ma nibda s-soltu rent tiegħi nibdew bħas-soltu billi nagħtukom naqra ir-riżultati illi appuntu kellna ġewwa Zandvoort illum fejn fl-ewwel post spiċċa Max Verstappen fuq Red Bull, George Russell it-tieni fuq Mercedes u Charles Leclerc it-tielet fuq Ferrari. Imbagħad għandna lil Sir Lewis Hamilton fir-raba' pożizzjoni, Sergio Perez il-ħames fuq Red Bull, Fernando Alonso is-sitta fuq l-Alpine, Lando Norris is-seba' fuq McLaren, it-tmien post Carlos Sainz fuq Ferrari, fid-disa post Esteban Ocon fuq Alpine u Lance Stroll fl-10 pożizzjoni fuq l-Aston Martin. It-tieni McLaren ta' Daniel Ricciardo puntwalment tispiċċa barra mill-punti bl-Awstraljan hemmhekk jispiċċa fi 17 il-post. L-aktar leb veloċi tat-tiġrija għamilha Max Verstappen f'ħin ta' minuta 13.652. Mela, ħalli nibdew minn hawnhekk. L-ewwel qed nara l-kummenti ta' Johan fuq id-derbi ħan nitkellmu għada, jiġifieri. Anzi nistiednek biex għada fit-8 tkun qiegħed issegwi il-post-match reaction tad-derbi. Lura l-Zandvoort. Ma kellix dubju min kien se jirbaħ illum, ħanamluha ċara. Voldiri, Verstappen ma seta' ifalli qatt. Biss, kif ġiet it-tiġrija, naħseb li il-Mercedes taw rigal lil Max appuntu. Il għaliex apparti li Verstappen rebaħ, kellna sensiela ta' spudini strateġiċi minn ħafna timijiet. Fosthom la bdejna bihom il-Mercedes illi fil-moment tal-tini safety car ħarġet ta' Valtteri Bottas daħlu lil-Hamilton bit-tajr żbaljati il għaliex batuħ fuq il-mediums floor, batuħ fuq is-softs, imbagħad Hamilton letteralment żbalja restart u mbagħad kif kien mistenni ukoll Hamilton tilef it-telliqa u saħansitra minn tilef il-podju fil-fatt min kien qed jara l-post il-kummenti li qal Hamilton wara t-telliqa der li kien irrabjat u wkoll anki Toto Wolff fil-prinċipal tiegħu qallu issa nitkellmu bil-kwiet. Marret in-neħħi jibda meħtu mir-rebħa ta' Verstappen li ifhimni u wara kollox għamel xogħlu kien hemm ukoll mumenti fejn iva r-rebħa kienet imdentla iżda minn tal-maġġejna s-siju Max ta' ftit pjaċir ukoll il-partitari Olandiżi ftit, ifhimni, kien hemm ma' 300,000 ruħ basħiħ, jiġifieri, u ovvjament rebaħ it-telliqa nistgħu ngħidu li jagħmel Grand Slam dal-weekend il-Max għaliex ħad pole position, rebaħ it-telliqa u wkoll l-aktar lef veloċi
kif rajna. George Russell kellu tellieqa eċċellenti fejn rnexxielu jispiċċa t-tieni u kważi biex qabeż il-Hamilton ħin minnhom għalna ma ġewx f'kuntatt, jiġifieri ħanejdu hekk. Proset lil George ta' dan il-podju laħa qed juri kompla juri anzi x'sewweq ta' stoffa hu meta anki ġejt biex tipprova taqbeż sewwieq bħal Muser Lewis Hamilton leġġenda ta' dan l-isport ma beżax u tagħna overtaking move mill-isbaħ u bravo lil George fil-fatt anke konna qegħdin nitkellmu bejnietna t-tim probabbli se nresquh għal nominazzjoni tal-aqwa sewwieq ta' tellieqa votazzjoni illi ħad tiftaħ appuntu nhar it-tlieta li ġejjin. U semmek kollu sew, Charles Leclerc spiċċa t-tielet ħanajdu la magra konsolazzjoni, ormai it-titlu nistaw najdu hekk ċaw ċaw għat-tim tal-Ferrari illi wara li xebaw jiftaħru bit-titlu li kellhom jiġġieldu għalih ormai nistaw najdu hekk il-kampjonat issa huwa mitluf min-naħa tal-Ferrari, Samuel Gutajjar nitkellmu għada fuq id-derbi. X'nista' ngħid? Le, volderi konsolazzjoni żgħira għal Leclerc fil-garax naħwa tal-garax tal-Ferrari kellna iżjed pudini din id-darba bejn unsafe releases, tires li damu, Carlos Sainz kellu jikkonsla hemmhekk bit-tmien pożizzjoni. Issa, nitkellmu fuq tim ieħor illi għamel il-pudini llum fl-istrateġija u sinjuri nippreżentalkom l-ewwel parti tal-video sfok illi ser ikolli għal tmiem il-ġimgħa. Jien ma nistax nifhem meta n-nies tal-Muretto Box tal-McLaren se jitalmu jagħmlu strateġija bħal nies. Mela, niġu għattini pit stop, għattini safety car li ħarġet ta' Valtteri Bottas, nofs ta' nar biex jiddeċidu għandu x'jidħol jew Norris jekk fuq Ricciardo il-tieħdet id-deċiżjoni li daħluh mill-ewwel. Jiena ovvjament waqt it-tellam nkun qed nisma' ukoll x'inhuma qed jgħidu nkun qed insekwu wkoll apparti it-tellieqa fuq l-iskrin impropju ikolli żewġ screens fejn kun nista' nara x'inhuma jagħmlu s-sewwieqa tal-McLaren. U meta ġew ħarġet it-tieni safety car minflok għamlu dak li jgħid is-sens komun u lil Norris qalulu idħol ejja ħanippitjawk. X'se nagħmlu, x'tippreferi? Mela din istess fotokopja tal-froġa li għamilna f'Silverstone niswitna podju. Mela ma nitalmux. X'taħwitu da? Ma nafx. Ormai fil-fatt tispiċċa bla klim għaliex żbalji ripetuti li qed jiswewna l-punti u din id-darba il-froġa ta' nidħol ma nidħolx, indaħluh ma ndaħluhx. Swit lil Norris is-sit post qabdanni tas-solitu Alonso illi kwit u juri it-talent tiegħu billi jiżgiċċa l-Alpin daħlu mill-ewwel ovvjament u appuntu Alonso qabizna. Norris daħal lebtart u ovvjament nirringrazzjaw il-dawk il-ġdur u ħmir, bir-rispett kollu lejn il-ħmir ta' strateġisti illi għandna fil-pitbox tal-McLaren illi reġgħu telfu punti oħra lil Norris. U kif se naraw il-klassifika, anzi d-distak bejn l-Alpin u il-McLaren kompla jikber. Saħħanna sewwieq wieħed qed isuq. Kamon, ma nippruvawx naxqu b'deċiżjonijiet ridikoli u li morru lilin mis-sens komun, għax irridu ngħidu kollox dawn deċiżjonijiet illi l-loġika tgħidlek daħlet safety car
iddaħħal is-sewwieqa mill-ewwel ħalli jibdlu t-tires mhux x'ħan nagħmlu x'tippreferi. Le, trid tkun deċiż, box mill-ewwel. Iva, biex nkunu għedna kollox li qed insemmu deċiżjonijiet żbaljati, naħseb anke l-uffiċjali jagħmlu deċiżjoni żbaljata meta fuq Tsunoda ma ħarġux il-safety car. Fil-ferma tiegħi naħseb illi jista' jkollu dik kellha tkun safety car u mhux VSC. VSC li bdiet ukoll kienet waħda mill-kawżi għalfejn illum Hamilton tilef it-tellieqa kif qegħdin taraw illum kollox jillinkja bejn il-frejjeġ tal-Mercedes, tal-Ferrari u tal-McLaren. Fuq Ricciardo, no comment, bħas-soltu tista' tgħid tellieqa anonima 17 il-post. Sfortunatament ir-raġel jidher li huwa demoralizzat, ma nteħx tort, imma ifhimni Danieli ġibta bidejk. Forsi ħanħon għaddi l-okkażjoni biex ngħaddi 3 minuta kumment fuq issa l-fatt li l-McLaren ħadna l-Piastri għas-sena li għaddiet li ġejja, skużawni, naħseb li ittieħed sewwieq ta' talent, Piastri firma l-sentejn ma' tim tal-McLaren, issa jiddependi x'materjal sentuhom. Voldi il-ballun jinsab f'saqajn James Key, jekk James Key jirnexxielu 23 joħroġ karozza bħal nies, mela Norris u Piastri se jtuna l-punti, jekk ma jkunx il-każ mela se jkollna nassistu għal staġun ieħor ta' diżappunti. Ovvjament bit-tama għaliex it-tama ma tmut qatt illi l-istrateġisti tagħna jifhmu u jindunaw li deċiżjonijiet iridu jittieħdu mill-ewwel u jkunu tajbin mill-ewwel u mhux ħanqogħdu nagħmlu konferenza stampa kull darba biex niddeċiedu x'ser nagħmlu. Zac Brown u Andreas Seidel, please take note, il għaliex ma jistax ikun illi nispiċċaw aħna s-supporters tal-McLaren nkunu nkazzati wara kull tellieqa minħabba frejjeċ u l-pudini li qed ikun hemm fil-Muretto Box waqt l-istrateġiji. Jekk hemm bżonn jinbidlu l-istrateġisti jinbidlu għax issa naħseb illi one mistake too many min-naħa ta' dawn in-nies. Jiddispjaċini li jkolli ngħid hekk fuq it-tim tiegħi u li jkolli anke nikkritika b'mod daqshekk apert lit-tim tiegħi, imma jiena ħobbuni u għoboduni li hu abjad u li hu iswed. Iżjed kummenti u ta' min ukoll jinnota Lance Stroll li jispiċċa l-10 postu l-Aston Martin għat-tielet tellieqa konsekuttiva ġabu il-punti. Żgur illi anzi għar-raba tellieqa konsekuttiva kien qisu lilhom iġibu l-punti minn Franza. Riżultat pożittiv ieħor għat-tim ta' Lawrence Stroll illi ovvjament issa qed jgħinu wkoll jersaq viċin ta' 8 pożizzjoni fil-klassifika tal-kostrutturi. Qed insemmi 8 post tal-klassifika tal-kostrutturi. L-enfant prodige illi tal-Formula 1 jerġa' ma jieħux il-punti wara kwalifika eċċellenti li kellu għax rridu ngħidu kollox bit-8 post u issa żgur illi hemm ir-riskju illi l-bniedem illi daħal b'tant pompa fil-Formula 1 qed nirreferi għal Mick Schumacher qed jirriskja li jibqa' mingħajr siġġu għall-istaġun li ġej. Għaliex anki bwirijiet bħal daw żgur li min tista' tipplejsija fil-fatt Mick spiċċa fit-13 il-pożizzjoni. Ejja ħalli issa nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika tas-sewwieqa u wkoll dik tal-kostrutturi biex ukoll naraw naqra s-sitwazzjoni appuntu kif inhi f'dina il-fażi. Mela, il-klassifika tas-sewwieqa għandna lil Max Verstappen li qiegħed fl-ewwel bi 310, Charles Leclerc 201, Sergio Perez ukoll għandu l-istess ammont ta' punti iżda Leclerc rebaħ 3 kontra l-waħda ta' Perez, George Russell 188, Carlos Sainz 175, Sir Lewis Hamilton 158, Voldiri għandna il-Russell li jaqbes fil-raba post u dejjem ikompli jaqta' l-Surwiċ ukoll, Lando Norris 82, Esteban Ocon 66, Daniel Ricciardo 19 u min irid jitfal imħatra illi Ocon jaqbes il-Norris tal-aħħar tal-istaġun kif jgħidu bets are open. Klassifika tal-kostrutturi is-sitwazzjoni tibqa' immutata bir-Red Bull 511,
prattikament kampjonat mirbuħ, 30 punt issa hemm bejn il-Ferrari u l-Mercedes, Alpine 125, McLaren 101 u Alfa Romeo 51. Jiġifieri bejn wieħed u ieħor is-sitwazzjoni hija immutata, il-Mercedes resqu eqreb tal-Ferrari u l-Alpine komplew jinqataw mill-tim ta' Zak Brown u Andreas Seidel. Issa, il-ġimgħa d-dieħla se jkollna tiġri oħra li se tkun ġewwa Monza u issa naraw se jiġri żgur li t-tifożi jistennew riżultat tajjeb mill-Ferrari imma nemmen il-Verstappen ser ikollu unamar ċampju. Hawnhekk ukoll rigward il-McLaren nista' nafżakom minn issa tistennew x'mirakli il għaliex fi straight line speed il-McLaren qed bagħti ħafna, jiġifieri issa nistennew u naraw x'ser jiġri appuntu il-ġimgħa d-dieħla fit-trakka ta' l-Italja ġewwa Monza. Jiena min-naħa tiegħi m'għandix xi ngħidilkom, jekk forsi ilħaqtu l-programm minn issa minn hawn ftit ieħor ukoll dan il-programm ser ikun qiegħed disponibbli għalikom fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube, jiġifieri tistgħu tidħlu hemmhekk u ukoll taraw il-videos tagħna tafsu like u subscribe ukoll fuq l-istazzjon tagħna biex hekk ma titilfu xejn minn dak kollu illi qed intellaw, issa qed intellaw ħafna kontenut kważi ta' kuljum. L-appuntament tagħna tal-Kamra Sportiva għal magħkom huwa għada fit-8 video li ninsab ċert li huwa mistenni minn ħafna fejn fih ser ikollna il-reazzjonijiet ta' logħba bejn Milan u Inter. Milan qed 3-2 fuq hekk se nitkellmu għada. L-ewwel se tisimgħu il-verżjoni ta' Clayton Zammit iċ-ċomba illi wkoll ħabba lil Milan labħu u mbagħad biex intikom ukoll naqra preview ser ikun hemm il-parti tal-Inter magħmula minni ma ser raskum se jkun video żvok. Imma fuq hekk ser nitkellmu biss għada fit-8 sakemm ovvjament komplu segwu l-kontenut kollu li qed intellaw fuq il-Kamra Sportiva se tajt illum ikollna wkoll l-aġġornamenti tal-futbol lokali u ntellaw xi ħaġa mill-MotoGP. Sakemm niltaqgħu għada fit-8 xandira rekordjata, ovvjament jiena Antonello Bela ma tfadal xejn ngħidilkom li fil-kumplament tal-ħadd it-tajb il kulħadd. Saħħiet u ħudu ħsieb.